U l-isptar m'għandhomx din il-packing. Ma kellhomx l-isptar kellha tixtrija u mbagħad l-isptar m'għandhomx packing biex tpoġġi fuq il-ferita. Busuttil tkaża li l-isptar Mater Dei m'għandhomx Tender Wet Plus. Prodott li f'Mater Dei ma jistax ikun out of stock kif Mater Dei ma tinxtarax din it-tip ta' garza la issa u lanqas qabel. F'intervista fuq One Radio, il-Prim Ministru Joseph Muscat ara email mill-Kap Eżekuttiv tas-Central Procurement and Supplies Unit li tikkonferma dan. Fi kliem ieħor qed jgħid hawnhekk il-persuna responsabbli mill-procurement tal-Mater Dei. Qed jgħid isma' dan it-tip ta' garzi qatt ma kienu il-Mater Dei, ġifieri la l-bieraħ, ġifieri mhux għax ma kienu out of stock il-bieraħ, qatt ma xraw bħalhom. U la qatt ma xraw taħt il-gvern, laqas qatt ma xraw taħt il-gvern ta' qabel. Għaldaqstant il-Prim Ministru nnota kif qabel tkellem fuq l-Istazzjon Nazzjonali, il-kap tal-Oppożizzjoni seta' mill-inqas jiċċekkja l-fatti. Ma naċċettax laqqas gideb min-naħa tal-kap tal-Oppożizzjoni jew sitwazzjoni fejn dan jiġi jisparla b'dan il-mod u li kieku ċekkja kien jinduna li dak il-prodott ma setax jkun out of stock għax qatt ma ġie mixtri mill-gvern la minn tal-gvern u laqqas mill-gvern ta' qabel.